Issa għandna sala li ħatkun tieħu ħsieb 40 pazjent. Din hija il-fake news li xerret il-gvern meta uża il-PBS biex jipprova iwassal messaġġ ta' propaganda li bħal donnu qed isir xi ħaġa f'Mater Dei, meta fil-verità din is-suppost sala ilha miftuħa minn żmien il-pandemija. Fil-fatt kienu it-tobba stess illi ħarġu igidbu lill-Ministru Joe Jannabela, hekk kif insistew li dak li ntqal huwa qarrieq u l-aħbar li xandret kienet biss fake news. L-Assoċjazzjoni Medika Maltija ikkonfermat li dan l-ispazju li issa qed jintuża f'Mater Dei bħala sala għal pazjenti kien iservi bħala kantin għall-impjegati sakemm is-sala bdiet tintuża biex tospita pazjenti fil-perjodu tal-Covid. Fis-sala issa sar xogħol ta' upgrading iżda it-tobba stess insistew li għadha nieqsa mill-livell ta' privatezza u faċilitajiet bażiċi bħaswali l-oriġinali ta' Mater Dei. Intant l-MAM fis-qarrija tagħha ikkundannat id-dikjarazzjonijiet qarrieqa li saru mill-gvern. It-tobba fakru wkoll li l-istaff ilu 4 snin sħaħ mingħajr kantin f'Mater Dei.